minn ġewwa il-komunità bħalissa bħalma tafu bosta knejjes infattu kull imkien magħluqa bħalissa u għalhekk qed xorta waħda tinxandru fuq il-live streaming biex intom xorta tkunu tistgħu tgawdu u tirċevu l-kelma tal-mulej minn ġewwa djarkom, forsi għal dawk li intkom fuq ix-xogħol u inħeġġitkom biex intom xorta din is-sija li għandna flimkien tippreparaw ruħkom ħalli tirċivu l-kelma tal-mulej u xorta titbirku. Il-mulej jaf li s-sitwazzjoni li aħna qegħdin fiha bħalissa u l-unika soluzzjoni li għandna huwa lilu u biss jista' jgħinna joħroġna minn dan iż-żmien u nitolbu għall-aħwa kollha għal dawk li huma morda speċjalment u ħanitolbu flimkien anka wara li naraw dan il-video flimkien ħanitolbu għal dawk kollha morda u nitolbu għal dawk kollha li ġew infettati bil-virus tal-COVID. Nirringrazzjaw il-Alla li l-maġġoranza jfiq ma jenitolbu li dawk kollha li bħalissa qegħdin jew kwarantina jew infettati bil-virus ukoll jiġu mfejja. Aħna nafu li l-isem ta' Ġesu Kristu huwa fuq kull virus, kull mart, halleluja, nafu xtejt l-iskrittura rigward li aħna li nagħmlu fil-Kentaloli, aħna li nagħmlu taħt id-delta dak li jista' kollox il-mulej jipproteġina u dik hija l-verità u dik hija r-realtà li aħna ngħixu bħala nies tal-mulej u l-mulej huwa fidil. Però jiġri ftakar il-mulej huwa għalik, mhuwiex kontra tiegħek u il-mulej joħorġok mit-tiġrib. Inti ħares lejh, poġġi t-tama tiegħek fuqu, mhux fuq il-bniedem, għax hu biss vera it-tarka tiegħek u biss jista' jkun il-fejqan tiegħek. Ejn għadduna l-video malajr flimkien issa stess, halleluja, ħalli naraw dan il-video, jalla dan il-video kun ta' barka għalikom eżis aħwal kol kemm minnkom u għarawh u xxerjawh ma' ħbib tagħkom. Sew tista' tmorru fuq il-link tal-video li qiegħda fuq il-YouTube. Dan huwa video li għamilna flimkien il-mulej madwar qisu ġimgħa ilu taħt l-Ispiritu Santu, taħt id-dilka tal-Ispiritu Santu, ħassejt imqanqal mill-Ispiritu Santu biex nitolbu għal Malta u nikkonsagraw lil Malta għal Ġesu Kristu. Ejn naraw dal-video flimkien u intom, apparti li tuħdu pjaċir bih u tidbirku bih, aqblu miegħi fit-talb ħalli nikkonsagraw il-pajjiżna għal Ġesu Kristu. Ejn naraw dal-video flimkien. In the name of Jesus Christ, today I boldly say, under the mighty hand of God, today as an apostle to this nation, I consecrate Malta. Everyone agree with me. Everyone agree. If you are a pastor in Malta, just agree with me because I believe you love Jesus too. Agree with me. We consecrate Malta and Gozo today to you, Father God Almighty. We consecrate Malta to Jesus Christ. Father God, we ask you to break the perverse spirit of religion that has put so many in the dangers of hell, has sought to take glory for herself, has sought to take glory for itself, instead of giving you, Lord God, all the glory that you deserve. Lord God, have mercy on this nation. Lord, I know you love Malta. You chose Malta. You sent us your messenger, the Apostle Paul, to preach the gospel of the kingdom. All your true prophets, God, all your true apostles, oh God, you brought them, you sent them to preach the gospel of Jesus Christ, that whoever believes it will be saved and their sins will be forgiven. In Jesus' name, today, I stand in agreement with all those pastors, leaders, evangelists, prophets, and teachers that are standing in agreement with me right now. We consecrate this land. We consecrate this nation of Malta and Gozo to Jesus Christ alone and none other. The name that's above every name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. And I thank you, Lord God, that we are covered by the blood of Jesus. We are sanctified, purified, and justified in the name of Jesus Christ and by the Spirit of God. We thank you, Lord God, that we are born again. Our names are written in the Lamb's Book of Life. We are saved, we are sanctified, we are purified by the blood of Jesus, not by the works of men, not by religious rites. Lord God, only by one name you have been saved. There's only one name that was given to all men under heaven by which we must be saved. And the very only name is Jesus of Nazareth. Hallelujah. Thank you, Jesus. In Jesus' glorious name.
In Jesus' glorious name. Halleluja, ningrazzjawk li għaddis li inti tisma it-talba tal-poplu tiegħek għal pajjiżna. Ningrazzjawk li għal darboħra nerġgħu niddedikaw u nikkonsagraw il-Malta u Għawdex. Lilek mulej għax intbiss dak li mitt għal dan il-poplu. Intbiss li xerrid demmek għal dan il-poplu. Li tolbuk maħfra mulej tadnu bitna il-kol kemm aħna. Mulej u nindmu midnu bitna u narfuk bħala s-sit il-mulej, il-salvatur ta' pajjiżna. Inti biss mulej għaddis istatejx tat il-ħajja u lajxin il-dan il-poplu. Sew fil-spirtu, fil-ruħu, fil-ġisem, għal-glorja u għal-mertu dejjem tijak, fisem Ġesu Kristu sidna. Amen. Halleluja. Nilqawkom il-lum biex għal dan il-messaġġ jiena ħankompli nitkellem fuq it-talim dak li badna madwar 3 xhur ilu. Infatti ħammorru fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Ningrazzjawk li għaddis li inti tkompli tilluminana tal-limna u tkompli tatina revelazzjoni tal-kelma għaddisa tijak biex isir u s-seħ fina trasformazzjoni mulej biex inkomplu nikbru, nimmaturaw u nsiru dejjem nixbħu li sidna Ġesu Kristu. Grazzi Spiritu Santu li tmexxina, tilluminana u tigwidana dejjem biex niġu trasformati bħal Kristu Ġesu. Halleluja. Amen. Fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 dawn kemm il-darbet tilkom u issa miskom tkunu tafuhom bl-amment eżaħwa biex dawn l-iskritturi verament tkunu familjari ħafna magħkom għaliex din hija skrittura nista' ngħidilkom li dan it-talim li għeni mod trement. Naħseb wieħed mill-iktar talim li għeni nifhem verament l-iskrittura, niddajsektja verament xtejt il-kelma. U x'nitalmu, x'tallimna l-kelma fej jiġi jitkellem fuq l-ispirtu u fuq ir-ruħ u fuq il-ġisem. Jekk inti qed issegwi llum sewmi fuq it-televiżjoni jew YouTube jew Facebook, ejd din warajja jiena spirtu għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Hekk tgħid l-iskrittura. Jiġifieri aħna 3 in 1, 3 f'wieħed. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 Vers 23, dan huwa l-kliem tal-Ispirtu Santu li poġġa f'qalb Pawlu l-Apostlu li anka ġi f'pajjiżna. Vers 23, u Alla taslim iqaddiskom f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittifsa fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Sa ma jiġi Ġesu Kristu fidilu Alla li sejħilkom u huwa jagħmel dan. Min din l-iskrittura hemm ħafna punti x'nitalmu u din għadnija u repetejnija kemm il-darba imma l-kelma tal-Alla hija ħajja. Number 1 l-iskrittura turina bl-aktar mod ċar li aħna spirtu. Min jien l-ispirtu. X'nipposjedi ir-ruħ. Fejn għex ġo ġisem. Il-ġisem mhuwiex min jien, il-ġisem huwa biss id-dar, infatti l-iskrittura tgħidilna li ġisimna huwa dar, fejn jien l-ispirtu nammar. U r-ruħ hija dik il-parti li taqqat il-ġisem u l-ispirtu hija dik li għamilna wkoll diversi lezzjonijiet fil-passat fuqha, ir-ruħ dak li tissejjaħ l-emozzjonijiet, ir-rida tiegħi, l-immaġinazzjonijiet tiegħi, il-feelings tiegħi, anka is-subconscious tiegħi. Daw kollha l-idejat tiegħi, il-ħsibijiet tiegħi, dawk huma kollha parti mir-ruħ. Ir-ruħ għal ħafna snin itgħalmet tgħix
ta' terrestjali tfisser ta' din l-art. Imma l-Ispirtu, jekk aħna mwilda minn ġdid, l-Iskrittura tgħidla aktar mod ċar, Ġwanni 3 minn vers 1 sa 17. Għandek Efesin kapitlu 4 vers 24. Għandek pratikament l-ewwel Ġwanni kollu. Għandek Romani, speċjalment kapitlu 8, u anka kapitlu 6, fejn titkellem li l-Ispirtu tagħna huwa mwieled mis-smewit. L-Ispirtu Talla jammar fija, jammar imma mhux fil-ġisem, imma jammar fl-Ispirtu, jammar fl-Ispirtu li huwa tiegħi mwieled minn Alla. L-ewwel Korintin 6:17, waħda mill-iktar skritturi favoriti tiegħi. Fejn tgħid li l-Ispirtu tiegħi huwa ħaġa waħda ma' Kristu. Ġifieri jiena u Kristu, il-fatt li aħna maqudin flimkien, kull min huwa Kristjan, mhux kull min huwa reliġjuż, kull min huwa ta' Kristu, mwieled minn ġdid. L-Iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korintin 6:17, kull min huwa maqud ma' Kristu huwa spirtu wieħed miegħu. Xaġa interessanti, xaġa powerful. Dawn huma skritturi li timmeditom biex jidħlu verament fil-font net ta' qalbek. Halleluja, ħalli inti tgħix il-potenzjal li Kristu għandu għalik. Illum irid nibda fera oħra minn dan it-talim, għamilna bosta talim fuq l-Ispirtu, itkellimna bosta fuq ir-Ruħ, illum ħajtkellmu fuq il-ġisem. Fi żmien wara Ġesu Kristu kien hemm grupp ta' nies li kienu jiddiskutu u jilmentaw u jargumentaw li il-ġisem mhuwiex importanti. Anzi, infatti Pawlu jindirizza dan it-talim żbaljat anke fl-ittri tiegħu. Fl-ewwel Tessalonikin fejn għadna kif rajna skrittura. Fejn kien hemm xi wħud dew jgħidu peress li aħna issa Kristjani u li issa l-Ispirtu tagħna mwieled minn ġdid, mela l-ġisem mhuwiex importanti, allura l-ġisem mhuwiex ħajsalva, jew il-ġisem issa huwa korrott huwa ta' din id-dinja, allura bil-ġisem għamel li trid, imma f'mek xogħol li fl-Ispirtu tgħix għal Kristu. U ma tistax, għalkemm huma tlieta, Spirtu, Ruħ u ġisem, imma fl-istess ħin sakemm għandek fuq din l-art ma tistax tifridhom daqshekk faċilment. U huma distinti minn xulxin. Infatti darba kien hemm imħallef vera bravu u kien hemm wieħed ħallil li kien makak, imma qudiem l-imħallef ma kienx makak biżejjed. Raġuni għax dan meta nqabda da kien hemm ħallil inqabad u mar qudiem l-imħallef, insomma ħaduh qudiem l-imħallef u dak kien Kristjan u l-imħallef kien Kristjan ukoll. U l-imħallef qallu Sur imħallef, għallu jiena tal-mulej, l-Ispirtu tiegħi huwa Kristjan. Għallu il-ġisem, fil-ġisem ta' dnibt il-ġisem saraq mhux jien. U l-imħallef peress li kien Kristjan u jaf li dan il-Kristjan liħor qed jipprova jaqbdu f'xi bnassa. Għallu naqbel ta' miegħek. Għallu ħalek x'ħanagħmel, ħalli vera nkun ġust miegħek. Għallu wara jiena ħanibgħat l-Ispirtu tiegħek il-ħabs, imma fil-ġisem tista' tmur fri. U ovvjament, kif ngħidu bil-Malti, he nailed him on the spot. Għax għalkemm vera, l-Iskrittura tgħidlek li dan il-ġisem mhuwiex ħajret il-ħajja ta' dejjem, imma dan il-ġisem għandu funzjoni u għandu skop u xorta jista' jkun qaddis. Halleluja. Ejja morru issa fi ktieb tal-Lut, kapitlu 4, dawn huma skritturi immens żbieħ biex jgħinuk tifhem sew min inti u kif inti topera. Alleluja. Grazzi Spiritu Santu li inti iżżur il-daw kollha li qed isegwu fuq il-Facebook, fuq il-YouTube, fuq il-televiżjoni u tagħtihom ir-revelazzjoni tal-kalma tiegħek biex ikunu kapaċi jgħixu fil-kompletezza ta' dak li inti sejħtilhom biex ikunu. Vers 12. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija. Taqta' aktar minn xabla b'żewġ ixfar. Hija tinfet sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-Ispirtu. Għal darba oħra qed naraw distintament li hemm differenza bejn ir-ruħ u bejn l-Ispirtu.
U tifred il-ġogi u l-mudullun. Tifred il-ġogi u l-mudullun. U tarbel il-ħsibiet u l-femit tal-qalb. Għal darboħra hawnhekk qed jiġi indirizzati tlieta. L-ispirtu, il-ruħ, l-ħsibiet li huma parti mir-ruħ, l-emozzjonijiet u anke l-ġisem qed jiġi mifrud, qed jinfired, jiġi minfud. Xejn ma fil-ħolqien li hu moħħ bimil għalih. Hawnhekk li tgħidilna din l-iskrittura isimgħuni aħwa. Lut kapitlu 4 vers 12 din l-iskrittura u anke bosta skritturi oħra u ħanaraw ħafna llum. Illum hija l-ewwel talima fis-sensiela sab sottotitolo. Is-sottotitolo huwa il-ġisem tiegħek huwa importanti. Ġismek dan il-ġisem huwa importanti. All right? Jiġifieri importanti li aħna nieħdu ħsiebu minn bosta lati. Din l-iskrittura turina li l-kelma talla taffetwak fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Mhux fl-ispirtu biss. Għaw Kristjani li jagħtu l-iktar importanza hija l-ispirtu. U sa ċertu punt nista' nifhem għax huwa l-ispirtu jekk kelli niddejja nirrispondi għal dik il-mistoqsija. Issa ngħidilkom għaliex niddejja, meta xi ħadd jgħid jew nisma' xi ħadd jgħid l-iktar importanti hija r-ruħ jew nkella l-iktar importanti hija l-ispirtu. Nifhem xi jridu jgħidu, però fl-istess ħin niddejja ngħid dak l-statement. U ħanejdilkom għaliex. Għax mingħajr il-ġisem, la l-ruħ u laqas l-ispirtu ma jistgħu joperaw. Neħħi l-ġisem u l-funzjoni tal-ispirtu tar-ruħ tisparixxi. Jiġifieri meta ngħidu aħna għax il-ġisem mhux daqshekk importanti, sewwa ma jfissirx li issa tagħmel taħqru, tażnu, taksu u hija laqwa li għandi qalbi tajba u hija jiena laqwa li nitlob u naqra l-Bibja. Le. Aħna għandna doveri quddiem Alla iktar u iktar jekk tgħid li inti ta' Kristu. Għax issa inti ta' Kristu mhux biss fil-qalb, inti ta' Kristu issa fir-ruħ u anke fil-ġisem. Inti meta tgħid ħajtek il-Kristu, ma tgħidux biss qalbek, tgħidu wkoll kull membru u kull organu li hemm f'ġismek. Alleluja. Allura mela ġismek issa kif l-iskrittura turina bl-aktar ċar huwa importanti. Infatti, f'din id-dinja ma tistax tkun Kristjan mingħajru. Tista' tkun Kristjan fil-ġenna mingħajr il-ġisem, mingħajr dan il-ġisem għax fil-ġenna għandek ġisem ieħor, ġisem glorjuż. Imma f'din id-dinja ma tistax isservi l-Alla mingħajr dan il-ġisem. Fil-ġenna tista' tieħi lill-Alla mingħajr dan il-ġisem. Imma inti kollok bil-fors tmut biex mur taqdi l-ġenna fil-ġenna lill-Alla mingħajr dan il-ġisem. Għax imbagħad dan il-ġisem isir trab u buffet għaddut. Sewwa, alleluja. Mela, jekk aħna kemm il-darba rajnihom skritturi, però issa peress aħna nifukaw fuq dan il-ġisem tal-Kristjan, ejja naraw daqsxejn xi skritturi xejdinna il-mulej fuq il-ġisem. Per eżempju, ħammorru fl-ewwel Korintin kapitlu 3. Fl-ewwel Korintin kapitlu 3. Thank you, Jesus. Fl-ewwel Korintin kapitlu 3. Pawlu jitkellem fuq il-ġudizzju tal-Kristjan u jitkellem fuq ix-xogħlijiet li saru fil-ġisem. Li ħanaqraw, per eżempju, ħalli mmorru llum mal-ewwel fuq ras il-musmar. Vers 16. Ma tafux li intom tempju ta' Alla? Ma tafux li intom tempju ta' Alla? U l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqred lilu. Għax qaddis u t-tempju ta' Alla li huwa intom.
Mela hawnhekk Pawlu qed jgħid li dan il-ġisem fejn jispirtu tiegħi jammar huwa importanti, anzi irrid nieħu ħsiebu sew biex noġob l-Alla f'dan il-ġisem. Hemm talim immens sabiħ fuq dan it-talim, infatti nħeġġiġkom tmorru taqraw sew Romani 6 u Romani 8 jaqraw sew. Tgħid li għaliex qbist is-7. Aqraħ ukoll is-7 għax huwa l-bridge bejn it-tnejn. Però Romani 6 u Romani 8 Pawlu jitkellem ħafna fuq l-ispirtu u fuq il-ġisem. Fuq l-ispirtu fuq il-ġisem. Il-ġisem jiġifieri dak jgħidu the body, jew kellha the flesh. The flesh. Mela hawnhekk Pawlu tgħidilna li ġisimna huwa tempju. Huwa tempju. Il-binja ħafna knejjes Kattolċi, Protestanti, Evanġeliċi, Ortodossi għandhom binjiet. Il-Knisja verament ovvjament hija l-poplu. Imma l-poplu jintaqa' ġo binjiet. Il-binja hija bżonn juża għax-xogħol li Alla jrid jagħmel fid-dinja. Apparti li tixxierek il-Knisja il-poplu tal-Alla fih. Però fih isiru ħafna affarijiet, isiru pastoral counseling, isiru talim, klassijiet tal-Bibja, isiru wkoll ministeri tal-karità, missjoni. Allura anka l-binja hija importanti. Kemm iktar hija din il-binja importanti il-binja tagħna li Alla qal ħalaqa fuq iġbija tiegħu. Alla tafu għażiż aħwa li din il-binja li jiena nammar fiha, il-binja li inti tammar fiha hija magħmula fuq iġbija tal-Alla. Ġifier meta inti xi darba ħatara lil Alla, sewwa mela aħna dawk li huma salvati, li huma l-Kristjani, għax inti m'intix Kristjan, u l-Iskrittura f'Mattew kapitlu 5 tgħidlek min jara lil Alla. Hawnhekk ħa nagħmel daqsxejn ta' parantesi. Ta' spiss, ovvjament, jiena nista' nifhimha, ovvjament jiena persuna pubblika, u mhux l-ewwel darba li nsib xi ħadd jattakkani bismi, jajjarni, jaqla l-gideb fuqi minn kollox. Issa, jiena nista' ngħidlek kompli sejrek, no problem. Però niftakru jekk inti tissejjaħ Kristjan jew Kristjana, meta tagħmel dawn l-affarijiet inti qed tpoġġilek innifsek f'periklu tal-infern. Għaliex? Għax inti quddiem Alla tidher b'qalbek safja u qalbek pura. U min jagħmel dawn l-affarijiet l-għandu qalbu safja u definitament laqas għandu qalbu pura jew qalba pura. Għalhekk qodu attenti, tagħmlux ħafna minn dak li Alla ma għallek ma tagħmel xejn u tispiċċa ma tagħmel xejn minn dak li Alla għallek għandek tagħmel ħafna. Tħobb, taħfer, titlob għall-edewwa tiegħek. Sewwa, nibda nara b'mersuna mara jew raġel vera matura fi Kristu, meta joperaw juru mħabba lil min weġġagħhom, juru ħnina lil min kien inġust magħhom, jitolbu għal min li forsi ma jaqblux magħhom. Imma il-Kristjan matur ġeneralment ma tarax jaħli ħinu la fuq Facebook jew xi social media oħra jattakka n-nies tal-Alla anka jekk hu konvint jew hi konvinta li daw huma fil-ħażin. Hemm dottrini u ġiel indirizzajthom jien f'kampijiet diversi, Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, fil-kamp Evanġeliku li jien ma naqbilx magħhom. Però jekk inti tinnota, jekk inti tissegwi l-eżempju tiegħi, affarijiet tiegħek jiena qatt ma nattakka nies per se. Qatt ma nattakka nies, qatt ma nindirizza nies nindirizza dalim ħażin jew prattiċi ħżiena, imma noqgħod il-bot għaliex l-Iskrittura tgħidlek li inti m'għandek l-ebda dritt Alla ma poġġikx imħallef fuq ħuk jew fuq oħtok. U jekk tkun vera spiritwali u timpressjona vera lil mulej, itlob għal min taħseb li huwa fl-iżbal. Alleluja. U mbagħad tibda turu ċertu maturità. Anyway, min għandu widnejn biex jisma' ħajsma' x'qed jgħid l-Ispirtu tal-mulej. Alleluja. Jekk aħna mmorru issa pereżempju fl-ewwel Korintin, kapitlu 6. Kapitlu 6.
Dawn skritturi li bl-aktar mod ċar Alla jallimna l-importanza ta' dan il-ġisem. Fil-messaġġi li jagħti ridu nwaslu bl-għajnuna Alla il-qudiem, ħanaraw kif anke fit-Testament il-Qadim Alla kien jallem il-poplu tiegħu kif għandhom joqogħdu attenti biex iżommu dan it-tempju tagħhom tajjeb. Issa fit-Testament il-Qadim hemm ħafna differenzi da. Alla ma kienx jammar fihom ukoll kien jgħidilhom biex jieħdu ħsieb ġisimhom. Issa jiena u inti llum fit-Testament il-ġdid taħt patt ġdid, imweldin mill-ġdid. U Alla issa mhux biss jammar magħna, imma jammar fina kemm aktar għandna nieħdu ħsieb il-ġisem. Awaħwa li isegwu ċertu liġijiet stak li jgħidulhom dietary laws taħt il-patt l-antik. Min rigward ta' saħħa għandhom ħafna benefiċċju. Xiġifieri? Jiġifieri jekk Alla fit-Testament il-Qadim tkellem biex il-poplu tiegħu ma jikolx ċertu affarijiet. Number one, infakkarkom li Alla dak il-patt u dak il-liġijiet biss lill poplu tiegħu il-Lut, mhux id-dinja kollha. Imma għallhom aħna x'nistgħu nagħmlu bihom? Hemm ħafna affarijiet li nistgħu nagħmlu minnhom u xorta japplikaw bħala ġid għalija fiżiku għalija llum. Għandu x'jaqsam mas-salvazzjoni? Le. Għax mhux il-liġijiet kollha fit-Testament il-Qadim kellhom x'jaqsmu mas-salvazzjoni. Għas infatti fit-Testament il-Qadim il-kunċett ta' salvazzjoni kien ċerta totalment differenti. Ma insomma anyway. Illum jekk pereżempju jiena nażel ma nikolx ċertu ikel, l-iskrittura tgħidlek b'aktar mod ċar f'Mattew 7, infatti anke jekk ma żball Mark 7, Ġesu jitkellem ukoll Kolossin 2, l-ewwel Korintin 8, Rumani 11, Pawlu l-Apostli bl-aktar mod ċar anke fl-Atti tal-Apostli kapitlu 15. Meta jiġi għall-ikel x'għandna nieklu, Alla llum il-ġurnata bħala eżempju Atti tal-Apostli kapitlu 10 meta Alla kellem il-Pawlu fuq rigwardi kol xiekol u Pawlu għallu marriċ nikol dak li kalla xina dak li kalla għadma mis-sejtu u Alla għallu sejjax maħmuġ u mniġġez dak li jina naddafti u għaddist. Ovvjament kellu żewġ lezzjoniet minna dik sew għalli kelli jista' jkolli jrid issa u sew li biex il-pagani qatt ma jgħidilhom issa nisim niġsa. Anyway, dak huwa talib interessanti min jinteressa ruħu jista' jmur jisma' dak it-talim fuq il-YouTube fuq iċ-channel tagħna hemm sensiela ta' talim jismu il-grazzja u l-legalizmu. Anyway, apparti minn hekk, imma hemm affarijiet li jiena fit-Testament tal-Qadim nista' nuża, pereżempju hija ħaġa tajba li inti taħsel li kellux. Naħseb hija ħaġa tajba ħafna u iktar għal dan iż-żmien ngħixu li inti taħsel idejk qabel ma tiekol. Ma naħsibx intom għax issentom taħt il-grazzja tmur mill-għalqa jew tmur mix-xogħol u mal-ewwel taqbad tiekol minn ma taħsel idejk. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet prinċipji li Alla iridna namlu biex nieħdu ħsieb xiex dan il-ġisem. Dan il-ġisem. Mela jimpurtaħ minn ġismek. Fit-Testament tal-Qadim mbagħad jekk Alla jrid narawhom fil-messaġġi li jmiss. Alla tinsiex li Alla ma jagħmel xejn b'kombinazzjoni. Jiena nemmen li Alla ma jagħmel xejn b'kombinazzjoni. Għaliex fl-Iskrittura tgħidlek li meta Alla ħareġhom mill-Eġittu lill-poplu tiegħu u għamlu snin twal jimxu, l-Iskrittura tgħidlek li fosthom ma kien hemm ħadd marid. Ftakar, dawk taħt patt inqas minn tagħna. Il-patt l-antik huwa inqas l-Iskrittura tgħidlek b'inqas benefiċċji. Aħna llum għandna patt aħjar, Lut kapitlu 8, benefiċċji u barkiet ħafna aħjar. Mela jekk taħt patt inqas tiġà setgħu jgħixu b'saħħithom fil-ġisem. Kemm illum aħna f'patt aħjar nistgħu wkoll jekk aħna nitalmu, noperaw u nikkooperaw mal-pjan tal-Alla, b'dan il-ġisem nistgħu nieħdu ħsieb tajjeb biex ngħixu ħajja sana b'saħħitha biex inkun nista' naqdi lil aħjar. Halleluja. Alleluja. Għalhekk ma inħeġġeġ lill-aħwa biex intom ma tiklux, ma tispiċċax tagħmel xi dib ta' dieta tikol il-junk food. Għalhekk inti għal dawk li għandhom l-Ispirtu tal-Alla u jekk għandek l-Ispirtu tal-Alla ħad tifhimni.
jekk inti ta' Kristu ma tpejjibx, mhux biss għax hemm il-kunċett ta' ma nistax nimmaġina Ġesu Kristu jpejjeb number one, u jiena u inti rridu nimmetaw lilu. Ma nistax nimmaġina Ġesu Kristu imur jisker. U laqqas nista' nimmaġina Ġesu Kristu ipejjeb jew jieħu xi droga. Imma parti li dawk l-affarijiet huma dnub iva quddiem Alla, imma wkoll iħassrulek ġismek. Qed tifhmu? Meta by the way, m'għadux tiegħek. Ġismek m'għadux tiegħek. X'hekk inti issa ta' Kristu, minn ġismek m'għandux tiegħek. Ħanaqbes fuq xi ħaġa oħra. Għandha x'taqsam mal-ġisem. Hawn nies illum il-ġurnata u anke jeżistu taħt il-kappa ma nafx li ma tip imma li jsejħu nsara jew Kristjani, fejn jaqblu mal-abbord. Jew nkella jittolleraw l-abbord. L-abbord x'qed tagħmel inti? Number one, qed tikkorrompi ġismek. Qed tġiegħel lil ġismek jagħmel xi ħaġa li fin-natural ġismek mhuwiex maħluq biex jagħmel. Għax meta idaħlu ġewwa mara instrumenti tal-ħadid u tarbija għattawha biċċa waqt li tkun għadha ġo fiha. Dawk huma affarijiet mhux tal-huma dnub, dawk huma affarijiet diaboliċi. Biex imbagħad nispiċċaw b'xorta problemi, mhux biss qatlet ġisem ta' xi ħadd ieħor, spiċċat għamlet dannu lil ġisimha u spiċċat issa wara għandha l-komplikazzjonijiet. Jew fil-lutru, jew fil-ġuf, jew issa wara ċertu snin iżżewġet tgħix piena u toqol kbir ġo fiha u wkoll tgħix bil-riskju li issa x'għamlet abbord ma jisax ikollha tfal iktar. Imma dawk li jgħidu aħna pro-choice li hija l-ikbar daħka u gidba sfaxxata f'wiċċek, ma jgħidulokx hawn l-affarijiet. Sewwa, il-kelma pro-choice hija l-iktar gidba sfaxxata li ħafna qed jippropagaw. Mhux ħafna nirringrazzja Alla fil-maġġoranza f'pajjiżna, għax kif inti tista' tiġi tgħidli li t-tarbija għażel li jiġi imqatta u maqtu. It-tarbija dak huwa ġisem ieħor. Hija ħajja oħra. Dan messaġġ ma jridx ikun fuq l-abbord, mhux għax m'għandix problema, għandi xi problema tax. Nieħu pjaċir nitkellem kontra dak li huwa ħażin u kontra dak li Alla jabborri. M'għandix problema. Imma l-kwestjoni hija di. Alla mhux biss jitkellem l-importanza tal-ġisem, Alla jurina kemm importanti dan il-ġisem. Kemm importanti dan il-ġisem. Il-bniedem li jmur jiġri ma' nisa fil-ktieb tal-Proverbi mhux tal-li biss jgħidlek li huwa dnub, fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 4 jgħidlek mhux tal-li biss daw l-affarijiet Alla ma jridhomx, mhux tal-li biss Alla jwissi li min jagħmel dan it-tip ta' xogħol jekk hux prostituzzjoni, jew nkella bil-flus jew b'xejn, jew nkella xi kollu ħafna girlfriends jew kollu ħafna boyfriends jew bitnej, mhux tal-li huwa biss dnub, imma l-Iskrittura tgħidlek min jagħmel dan jerri ġismu. Jerri ġismu. Letteralment, qed tagħmel dannu lil ġismek. Ftakar li inti ħad intilef jekk tgħix dik it-tip ħajja, imma anke jekk qed tgħix hekk, ġismek terriħ. Terriħ, m'intix tagħmillu ġid il-ġismek. Din l-Iskrittura titkellem fuqu fil-ktieb tal-Proverbi. Sewwa, jiġifieri mela Alla minn cover sa cover jorina kemm hu importanti dan il-ġisem. Fl-ewwel Korintin kapitlu 6, nirringrazzjak lilek mula qaddis. Ħana morru naraw din l-Iskrittura. Per eżempju, ħana naqraw speċjalment fuq dak li għadna kif qrajna. Vers 17, din hija l-Iskrittura waħda mill-Iskrittura li qedtilkom hija waħda mill-iktar favoriti tiegħi, hija Skrittura mens sabiħa. Min jingħaqad mal-mulej u spiritu wieħed miegħu. Glorja l-mulej. Mela l-ispirtu tiegħi, l-ispirtu li jiena mwiled minn ġdid, ħaġa waħda ma' Kristu. Ħsibijiet Kristu u ma' ħsibijieti fl-ewwel Korintin kapitlu 2 hekk tgħid. L-emozzjoni ta' Kristu kif iħoss Kristu, għalhekk inti jekk Kristu jħossu bdieqa fl-ispirtu tiegħu, jiena inħoss dieqa ta' Kristu. Meta nara poplu aljenat li ma jridx jaf bil-mulej, Kristu għandu dieqa u min iħobb il-Kristu iħoss id-dieqa ta' Kristu. Dak l-ispirtu ta' Kristu. Imma rax ħajjin. Aħarbu ż-żina
Il-kelma zina hija miftuħa ħafna. Il-kelma zina tfisser ġifieri sess barra miż-żwieġ, irrelevanti jekk hux ma' mara jew ma' raġel jew ma' tnejn, jew anke aktar għar minn hekk abbuż fuq it-tfal, jew anke affarijiet li huma abborrenti mal-annimali. Aħarbu iż-żina. Kull dnub li wieħed jagħmel u barra mill-ġisem. Hemm dnubiet li jissejħu dnubiet spiritwali. Però hemm dnubiet li aħna nagħmlu kontra l-ġisimna stess. Meta jiena u inti, jekk inti tbejjeb, inħobb ngħidha di għalkemm tinstema' qisha ċajta imma tagħmel ħafna sens. Nemmen li hawn min ħajmur il-ġenna u jpejjeb, però ħajmur il-ġenna jinxtam daqs kieku qisu għadu kif għadda minn ġewwa l-infern. Sewwa, tinstema' naqafani imma jistru. Sewwa, aħar għax u jekk jiena u inti vera għandna relazzjoni ħajja ma' Kristu, Kristu nassigurak iridek li inti tiġi meħlus minn kull ħakma ta' sigarett, ta' droga, jew xi vizzju ikraħ ieħor li qed jerrilek ġismek. Aħarbu ż-żina, kull dnub li wieħed jagħmelu barra mill-ġismu. Iżda min jagħmel iż-żina, smajta di, ikun qiegħed jiddeb kontra l-ġismu stess. Ħantikom eżempju, pereżempju fl-esperjenza tiegħi x'ġieli nara qudiemi. Ħanejt pereżempju se naf jiena rajt nisa li kienu fil-prostituzzjoni u ma baqgħux. Naf irġiel li kienu fil-prostituzzjoni u ma baqgħux. Però xi ħaġa żgura hija di. Min jgħix dik istil ta' ħajja se naf li hawn anke vittmi u jekk xi ħadd qed jisma' nixtieq nassigurak li Alla ma jġħdekx u ma jwarbekx jekk inti tersaq lejh biex jgħinek u Ġesu jħobbok u xorta jxieq salvak. Però meta rajt nisa jgħixu di tip ta' ħajja u forsi mhux qed ngħidlek għax imorru testa ta' verrata jew steda stretta dan, illum il-ġurnata tista' tordnhom bl-internet. So download the app and insomma, jisek qed torna pizza. Kont se ngħid xi ħaġa u verament. Insomma, anyway. Però il-biċċa xogħol hija di, dawn in-nisa msieken għax nemmen li ċertu nies jispiċċaw dawn l-affarijiet ċirkustanzi tal-ħajja, għax ma nistax nimmaġina li ma' persuna titla' taspira li nkun prostituta nbieħ ġismi. Li ma raġel jitla bl-aspirazzjoni li kemm nixtieq nkun prostitut u nagħti ġismi. Ma nafx minn għandu dik. Jiġifieri xi ħadd biex jispiċċa hekk ikun għadda minn xi tip ta' martirju u qed jipprova jdewwi il-weġġat tiegħu. Illum jekk hawn xi ħadd qed jisma' dan il-kliem jalla l-mulej imislek qalbek għax jixtieq li jfejqek u jdewwilek il-ġerħa tiegħek. Xejn impossibbli għall-mulej, il-mulej jaħfirlek. Imma xi ħaġa interessanti, hawnhekk qed naraw li min jidneb fl-erja sesswali jidneb kontra ġismu. Mhux biss kontra Alla, kontra ġismu. Ġieli notajtu intom nies li jkunu reħewa għad-dinja kemm jidhru iktar xjuħ, kemm jidhru iktar kbar, jidhru iktar maksi. Id-dnub jaksek. Il-bniedem, vera aħna il-bniedem huwa dajjef speċjalment jekk m'għandekx il-Kristu f'ħajtek, imma inti ma ġejtx ikkrejat biex tiġi użat. Isek biċċa ċarru ta' marmita. Dawk l-affarijiet jaksuk anke jekk qed titħallas ħafna flus, anke jekk inti forsi jinnaf qed tagħmlu bil-gost, qed jgħajjulek u qed jikkorrompulek, they are degenerating your body. You're killing your body. Apparti li inti tintilef jekk tgħixek il-ħajja, ġriet mull l-infern għall-eternità biex niftehmu żgur. Imma il-ġisem tiegħek li għal Alla huwa importanti, ġismek li fajnej Alla huwa sabiħ maħluq fi ġbija tal-Alla u hija naf l-istess huwa sabiħ, imma dan it-tip ta' żess bla razan, bla kontroll u bla Alla fik ikissrek. Qatt min tkun kontenta, qatt min tkun kontent.
U nies li jgħixu dit twita ħajja, bosta rajt, jersqu lej Kristu, u jekk hemm xi ħadd minnkom qed tara dal-messaġġ, qabel il-mulej, jien ma kontx ippreparat li ħa nitkellem fuq. Il-mulej qed jipprova jilħaq lilek fil-ħin tiegħu u qed jgħidlek binti, ibni, hemm alternattiva. M'għandekx għalfejn tgħix hekk. Ejja għandi u jien nagħtik ħajja ġdida u nagħtik ukoll ġisem ġdid. Taf li jekk tgħid l-Iskrittura fis-Salmi 103? Li anka ġismek jerġa' jirreġivanaħħulek. Halleluja, ikun infaħħar Ġesu Kristu. Gloria mulej, isma' waħwa. Vers 18 sal-ewwel Korintin 6. Aħarbu ż-żina. Kull dnub li wieħed jagħmel u barra minn ġismu, iżda min jagħmel iż-żina jkun qiegħed jidneb kontra ġismu stess. Jew ma tafux Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, aħwa ta' River of Love. Ma tafux li ġisimkom u tempju tal-Ispiritu Santu li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla. Ma tafux li jintom mintom xtakom infuskom. Meta inti tgħid ġismi, qod attent, mhu ġismek xejn. Għax m'għadux tiegħek. Huwa ġisem Kristu. Kristu issa jammar fik. U ġismek huwa t-tempju ta' Ġesu Kristu, hekk tgħid l-Iskrittura fit-2 Korintin 13. Hekk tgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 6. Hekk tgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 3. Ġismek huwa t-tempju ta' Alla. Dan il-ġisem li fil-Grik hija l-kelma sumo or soma, okay? Jiddependi kif tispellija. Jiġifieri din il-ġisem dan il-flesh. Alla ħalqu fuq ix-xbija tiegħu. Jiġifieri meta aħna naraw lil Alla, inti ħataraw ras u lilek ta' ras. Naf li hawn Kristjani jgħixhom qisu bla ras. U jekk inti xi Kristjan jew xi Kristjana qiegħda għar-rasek, sewwa iktar u iktar ngħidlek int bla ras, għax l-għandek ras Kristu, laqas għandek ras spiritwali li jikkoperjawk bħala jekk inti temmen fil-Knisja ta' Kristu, għax waħdek m'intix imsejħa biex topera, ara ssib li xi Kristjan waħdu jopera waħdu. U Kristu iva kien imur il-Knisja li waħda. Namber Ġesu Kristu diġà kellu d-disċipli tiegħu u Ġesu Kristu kien ludi u kien jattendi it-tempju. Imma għad ngħidha di biex jekk hawn xi Kristjan jew Kristjana jaħsbu li jistgħu jkunu Kristjani għal rashom, għodu attenti għax ħafna drabi, mhux bil-fors, imma ħafna drabi faċilment isiru lil pup fost il-merħla biex ikissru. Forsi ma jkunux preżenti hawn, imma jkunu preżenti fuq il-Facebook u s-social media. Għodu attenti. Sewwa, apparti minn hekk, imma x'qed naraw. Meta Alla ħalaq lilek u lili, Alla għandu ras u tani ras. Alla għandu idej u tani idej. Alla għandu ġisem u tani ġisem. Alla għandu saqaj u tani saqaj. Alla għandu swaba u tani swaba. Alla għandu lajnejn u tani lajnejn. Alla għandu widnejn u tani bħal widnejn. Alla għandu ħal u bħalu tani ħal. Alla għandu mnieħer u bħalu tani mnieħer. U għalhekk eżis aħwa, qed ngħidilkom dan il-kliem biex nurikom li meta Alla jgħidlek inti ġejt maħluq fuq ix-xbija tiegħu, dik hija letteralment. Letteralment. Meta jiena nara lil Alla, m'iniex ħanara xi ħadd qisu qarnita, jew m'iniex ħanara xi ħadd jiena qisu għajkla, jew xi ħadd qisu ljun, naf li għandhom ħafna l-Iskrittura għandha s-simboliżmu. Ukoll imma meta jiena nara lil Alla ħanara persuna. Ħanara persuna li jiena maħluq fuq ix-xbija u int tiegħu. Alleluja. U għalhekk iktar u iktar dan il-ġisem tożżu u tara kemm għandu Alla pjan għal dan il-ġisem. Huwa ġisem qaddis. Glorja lil Mulej. U hawnhekk jgħidlek ismgħu vers 19. Ma tafux li ġisimkom u t-tempju tal-Ispiritu Santu? Ma tafux li ġisimkom huwa
it-tempju tal-Ispiritu Santu. Grazzi mulej. Isma' xi kompli jgħid. Dan l-Ispiritu Santu jammar f'dan il-ġisem li għandkom minn Alla. Dan il-ġisem, mela Alla mhux biss l-Ispiritu tani, imma wkoll tani dan il-ġisem. Għalhekk issa dan il-ġisem m'għadux tiegħi u tiegħek. Issa ara kemm ħadiġi ċara issa. Ma tafux li intom minnhom x'akom infuskom? Bloli kontu mixtrija. Bloli konna mixtrija fl-ewwel Pietru kapitlu 1 minn vers 18 sa 22-23 tgħidlek kif aħna konna mifdija mhux b'ħaġar prezzjuż bid-deheb jew bil-fidda imma ġejna mifdija bid-demm prezzjuż ta' Sidna Ġesu Kristu. Isma' bloli kontu mixtrija mela għatu ġieħ lil Alla permezz ta' dan il-ġisem. Glorify God in this body. How do I glorify God in my body? Kif jena nagħti glorja u ġieħ lil Alla permezz ta' din il-ġisem? Kulħadd għandu ġisem differenti, naf li mhux kulħadd għandu l-istess background, għaw min għandu komplikazzjonijiet u għaw min għandu komplikazzjonijiet oħrajn. Nafu li Ġesu ġi ukoll biex jifdi dan il-ġisem u biex dan il-ġisem ikun moti għalih ukoll. Nafu wkoll li Ġesu jfejja il-ġisem, meta Ġesu jfejqek minn xi marda qed ifejqek fil-ġisem. Meta inti kollok uġieħ f'ġismek jew kollok xi virus u aħna naraw nies ifiqu minn dawn l-affarijiet, Ġesu qed ifejqek fil-ġisem. Ara dan kollu qed ngħidu biex norikom kemm Alla jara u jemmen u hekk li dan il-ġisem huwa importanti. Għax Alla mhux biex tara li ruħek, mhux biss xtralek spiritu ġdid, imma xtara wkoll il-ġisem fejn tagħmel. It-tlieta l-huma xtara, aħna xeqrajna l-ewwel skrittura, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5-23. Alla jqaddiskom u jżommkom bla mit-tifsa. U Alla dan jagħmlu fi spiritu fi ruħu fil-ġisem. Mela Alla jrid li sew fl-ispiritu, sew fir-ruħ u fil-ġisem. Inti tkun ikkonsagrat u dedikat u mwarrab kompletament għalih. Għalhekk jiena ma nistax nagħti lili nnifsi fil-ġisem la x-xorb, la s-sigaretti, la z-żina, la l-perverżjoni. Forsi ħafna Kristjani ma jagħmluhom dawn l-affarijiet, grazzi mulej u jallekku. Imma meta jien inkun għażin fil-ġisem, nitkellmu fuq dawn l-affarijiet iktar quddiem. Meta jiena ma noqgħodx attent x'niekol u qed inmarra dan il-ġisem. Qed tifhmuha? Meta jiena ma norqodx biżejjed għax pereżempju jew min għandu l-mentalità x'jiena norqod qisni qed naħli l-ħin. Le sieħ bi. Orqod. Għax Alla tak li inti torqod biex ġismek jiġi rreġuvenat ħalli l-għada tkompli taħdem u ġismek bħalma jgħidu bl-Ingliż it does not shut down by itself. Xi ħadd darba tabib li jifhem fuq dawn l-affarijiet għalli dan il-kliem. Għalli brother, għalli ħafna mid-drabi il-mart li l-ġisem jaħkmu l-ġisem tagħna huwa ġismek qed jgħajjat jgħidlek iqaf tini l-mistrieħ. Għax jekk mhux ħatin il-mistrieħ bil-ħila tiegħek, mela ħan imrat, ħalli bil-fors kollok tistrieħ. Qed tifhmuha? Allura u kemm tagħmel sens din? Alla tagħna ġisem biex jaqdina sew, biex permezz dan il-ġisem naqdu lill-Alla sew, nigglorifikaw il-Alla sew, sewwa mhux biss fl-ispirtu fir-ruħ fl-emozjonijiet manka wkoll fil-ġisem, ħalli ġisimna ingawduh fuq din id-dinja. Aħwa, tiġettilkom fil-ġenna ma nibżonna dan ġisem. Imma ara ma taħsibx li Alla ma jimpurtax mill-ġisem li Alla tak. U hemm ħafna affarijiet li inti tista' tagħmel biex tuħsib ġismek. Għedtilkom, Alla ħalla l-Iżrael, il-poplu tiegħu jimxi għal ħafna snin. Tom jiklu ikel bnin għax kien iġibulhom mis-sema. Alleluja. U kienu jgħixu ħafna qrib tiegħu.
dik hija l-equation għal ħajtek. Mela tgħix ħajtek qrib ma' Kristu. 1. Għamel naqra eżerċizzju, tu, din bat naraw fl-iskrittura, però tista' tmorru tippreparawkom. Morru fil-ktib ta' Esodu, u morru fil-ktib ta' Salmi, 105, 103, morru għarawhom. Mela relazzjoni close mal-mulej. Eżerċizzju u tieklu sewwa. Dawn tlieta ħajjejnuk li inti tkun sew b'saħħtek imqaddes imbierek fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Alleluja. Hemm ċertu dnubiet li l-Iskrittura titkellem fuqhom u iktar se niftħu fuqhom iktar dar tal-li ikonna ħin darb'oħra, imma hemm ċertu dnubiet, taf li hemm ċertu dnub li inti imarduk fil-ġisem. L-Iskrittura titkellem fuqhom dawn l-affarijiet. Pereżempju, għaliex huwa daqshekk importanti għal Alla li aħna jkollna ġisem. Pereżempju, ħammorru fi ktib tal-Lut malajr. Morru fi ktib tal-Lut. Din hija skrittura bomba. Vera taġobni ħafna din l-iskrittura. Lut kapitlu 10, vers 5. Lut 10, vers 5. Ismaw kemm sabiħa din l-iskrittura. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal. Kristu kif daħal fid-dinja? L-ewwel miġja tiegħu qed ngħidu aħna. Ġesu kif daħal fid-dinja? Billi sar ġisem. Kellu jsib ġisem. Il-ġisem u l-ġuf ta' Marija om Sidna Ġesu Kristu. Kellu jsib ġisem. U kellu jsib ġisem. Mhux ta' kwalinkwa mara. Kellu jsib ġisem. Ta' mara li hija mara talla. Mara talla. X'Marija kienet mara talla. Mara vertuża kien xejduha bil-Malti. Virtuous woman. Mara ta' morali qaddisa. Sewwa. U Alla għażel lilha. Għażel il-ġisima biex f'ġisima iġġor lil-ġisem ta' bin Alla. Glorja l-mulej. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal sagrifiċċji u offerta int ma rridx. Imma ġisem int ħejjejt għalija. Glorja l-mulej. Kemm kienet importanti għal Alla li jsib ġisem qaddis u Marija kellha ġisem qaddis. Kull min jgħix għal Alla ġismu huwa qaddis. Għadna kif rajnija fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. U Alla jqaddiskom li tkunu qaddisa fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Min huwa ta' Alla tox tgħid għax jiena nħobb nibla u nħobb niffanga. Ħanejdlek, hawn ħafna nies jħobbu jiblaw jiffangaw. Ma mbagħad jgħidu għaj ma hemm u għaj ma law. U mbagħad mulej fejjaqni. Allura, hemm affarijiet li inti tista' tfiq minn ċertu wuġieħ u ċertu mart jekk inti titgħallem tieħu ħsieb dan il-ġisem sew. Meta ngħidu eżerċizzju aħna mhux qed ngħidu li bil-fors tmur il-ġim li almenu tmur timxi daqsxejn. Kuljum. Tagħmel naqra eżerċizzju. Jekk tagħmel naqra stretching ma tagħmilekx xi ħaġa ħażin. Jiena kont tagħmel żmien twil ngħix bħala ballarin, ix-xogħol tiegħi kien eżerċizzju, glorja l-mulej. Nirringrazzja lill-mulej għal dak is-snin. Illum il-ġurnata l-eżerċizzju tiegħu huwa jew xi treadmill, jew xi mixja, jew xi naqa' sit-ups u naqa' push-ups. That's it. Imma meta kont ballarin kont nisfen bej 6 sigħat u 8 sigħat kuljum. Laqqas kelli 1% fett ġo ġismi. Letteralment. Sewwa, infatti biex ma naħsaġġarahomx għandu jkun l-iktar li kelli xi 4%. 4% ġifieri athletic ta' anyway, ġifieri kemm importanti li aħna narfu li Alla jrid dan il-ġisem. Number 1. Ħanamilkom daw il-3 punti. Isimgħuha, u mbagħad nitolbu. Ismgħu daw il-punti isimgħuha. Number 1. Alla kellu bżonn ġisem
Alla llum mhux biss kellu bżonn ġisem biex jidħol f'din id-dinja billi sab għaddejja qaddisa Marija Sidna Ġesu Kristu. Ma mhux biss għaliha għax issa bħalma għamel ma' Marija, Alla għamel ma' miljuni. Għax bħalma l-Ispirtu Santu daħal f'Marija, sa l-Ispirtu Santu daħal fik jekk inti għandek il-Kristu. Sewwa. Imma issa Alla qed ifittex nies biex ir-relm tas-sema idaħħalhom f'din id-dinja permezz tad-disponibilità tagħhom anka fil-ġisem. Ħa ngħidulkom hekk ara. God wants to cause the heavenly to enter the earthly through your body. Mela Alla għandu bżonn ġismek biex dak li huwa heavenly tas-sema jidħol fuq din l-art permezz tiegħek li għandek ġisem iddedikat u konsagrat għalih. 2. God needs a body so that he will cause the spiritual to enter the realm of the natural. Alla għandu bżonn ġisem biex hu jikkawża l-ispiritwal jidħol fir-realm naturali. 3. Alla irid għandu bżonn ġisem, ġismek, ġismi, kull minnu vera ta' Kristu. Alla għandu bżonn ġisem biex is-sopranatural jopera minn ġismek li huwa natural. Infatti, waħda mill-frażijiet li toġobni hija din. Meta s-sopranatural u n-natural jiġu flimkien, jirkrejaw splużjoni spiritwali kbira għal-mulej. Eża saħwa, meta l-mulej batna nxandu l-Vanġelu, bil-fors kellu jara, jażel u bil-fors kellu jordna li l-nies iridu jkunu għaddisa ta' Kristu. Għax ma jistax inti tmur qudiem id-dinja taġixxi b'modi differenti fil-ġisem li jfixkel il-Vanġelu jew jifixkel lil min qed jisma' l-Vanġelu. Jiġifieri inti meta jħarsu lejk in-nies sewwa nemmen li l-persuna talla tkun libsa deċenti. Mhux qed ngħidlek bil-fors ilbes iċ-ċoff u l-ingravata, jiena nħobb nilbes l-ingravata, mhux għax jiena pastor, jiena trabbejt missieri imrobbi bl-ingravata. U jiena nħobb nilbes ċertu stil. Imma pastors li ma jilbsux il-gravata, għaw. Ministeri tal-Alla li ma jilbsux il-gravati, għaw. Nħobb ukoll nilbes il-bowlonek. So, imma dak huwa stil tiegħi. Imma l-importanti inti li anke meta tmur tevanġelizza, tippreżenta ruħek bħala ministru u ambaxxatur tal-iktar saltna għolja. Tmurx, issa tgħidli fl-aħħar mill-aħħar mhux għax l-iktar ħaġa importanti, imma li tidher deċenti. Fil-business jgħidu that the appearance is half of the business, is half of the sale. Fil-veru sens tal-kelma. Qabli subconsciament il-bniedem jirċivi iktar malajr minn manxaħat li der pulit u well done, milli manxaħat skrafi bil-flop u bħal t-dematta. Għantifem, issa-bli jinnaf il-messagġi kun l-istess. Jinnaf għabli l-istess jħobbu l-mulaj l-istess. Imma peress li l-image għet jiġi blurred, għax inti minn tiġ kun tapa ambasċatur tajjeb. Għal-sidek ġesu. Mux għadnajlek li ma tkun salvat, imma minn tiġ tippreżenta s-sultan bl-aħjar mod. Għalek nejdilkom, anka meta t-evangelizzaw, meta t-morru titkellmu ma' nies, ilbsu puliti, ilbsu deċenti. Mux għadnejlek li tilbes it-toga jew tilbes it-ċof bil-for, imma ilbes pulit, deċenti. Alleluja, anka meta inti jekk inti mara eża saħwa, nisa ilbsu deċenti meta tmorru t-evangelizzaw. Ħalli jekk xi ħadd jarak, ma jgħidx illa l-ludik wow. Jekk inti sabiħa ħajjgħidu wow, praise God, u ħajjgħidu hekk. Imma almenu mhux għax qed inti xi ħaġa li forsi jgħidu li forsi tfixkelu jtappan il-Vanġelu. Amen. Alleluja. Illum ħanitolbu għal fejqan. Hemm ħafna x'nistgħu ngħidu. Infatti nixtieq inkoraġġikom għal-lezzjoni li jmiss. Morru aqraw Proverbi 6. Speċjalment Ġagbu 3. Ġud 1. Hemm ħafna, infatti jiena nkunu għamiltilkom hawnhekk I scratched the introduction. Ejn nitolbu. Illum forsi inti ħobfu li tallimt
kemm importanti li aħna noqgħdu attenti u anke nieħdu ħsieb u nofru dan il-ġisem konsagrat il-mulej. U nixtieqek li illum konxjament tagħmel talba biex tiddedika ġismek lil Kristu. Ħanejlek eżis aħwa. Hija waħda mill-iktar modi effettivi biex inti tfiq mill-mart. Ħalli inti l-Ġesu ma tagħmlux biss sidek fir-ruħ jew sidek fil-qalb, imma sidek fuq ġismek. Fil-jiem li ġejjin, aħna jiena ġieli rajt nies Kristjani li ma jkunux ipposseduti minn spirti, imma jkunu oppressati minn spirti, u dak għax ikollhom ġisimhom mhux iddedikat u konsagrat għal Alla. Hemm ħafna xi tagħmlu. Ejn nitolbu flimkien jekk inti llum qed tara dal-messaġġ tgħid li pastor jien nixtieq nagħti ħajti il-Ġesu Kristu. Imma b'mod vera, b'mod ġenwin. U llum inti lesti tagħti ħajtek il-Ġesu tgħidlu jiġi f'qalbek u tiddedika ħajtek spiritualment, emozjonalment, mentalment u fiżikament lil Ġesu. Jekk inti les biex tagħmel dan, qegħdi talba warajja. Misri Qaddis, nirringrazzjawk tal-kelma tiegħek. Grazzi tal-li ħabbejtni, tal-li permess tal-kelma tiegħek inti qed tinkoraġġini. Mulej, illum niddikjara minn fommi li Ġesu Kristu huwa l-mulej, li huwa l-iben tal-ħaj u li permess tiegħu jiena salvat. Mulej Qaddis, ejja f'ħajti, poġġi fuq it-tron ta' qalbi u salvani. Illum mulej nofrilek ġismi, ruħi u qalbi. Biex it-tlieta l-huma li jien inkun fil-kompletezza ta' Ġesu Kristu u l-ebda parti minni ma taqdi l-iskop tal-għadu. Aħfil id-nubiet mulej, id-nubiet tal-ġisem u id-nubiet anka spiritwali. U aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek għal-glorja tiegħek missir. Illum jien ta' Ġesu Kristu inkisser minn fuq ħajti kull opra tal-għadu. Mulej, grazzi tal-li tfejjaqni. Estendi il-qawwa ta' idejk il-leminija u tal-Ispiritu Santu fejjaqni minn kull marda, minn kull uġieħ u minn virus. Fisem Ġesu Kristu. Mulej, ġismi huwa tiegħek. Għalhekk nikmanda li kull marda jkollha titlaq minn ġofija, kull uġieħ ikollu jitlaq minn ġofija u niddikjarak ja uġieħ ja mart niddikjarak illegali f'dan il-ġisem. Lillum huwa dedikat u konsagrat lil Ġesu Kristu ta' Nażaret. Għall-glorja tiegħek missier. Amen. Jekk inti dik it-talba, issa bda ringrazzja l-mulej. Faħru. Għatuh glorja. Ibda qara l-Bibja. Ibda tkellem għal-mulej fit-talb. Once li x-xirka ta' River of Love tinfetaħ, grazzi mulej 50 jiem oħra, ejja naqat magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sif is-seba' ta' filgħaxija. U l-ħadd filgħodu fl-10. Waqt li inti qiegħda f'darek bħalissa jew inti min inti brother jew sister, idħol fuq il-YouTube, mur fuq iċ-channels tagħna, River of Love Christian Fellowship. Mur fuq Facebook, River of Love Christian Fellowship Malta International. Idħol għamel friends, għamel like, ara l-videos u s-saħħaħ fil-kelma tal-mulej biex twettaq il-pjan li Alla għandu f'ħajtek. Jekk inti llum kont imbierek u Alla għaqdek ma' dan il-ministeru sejjaħlek biex inti tkun parti minn din ix-xirka, illum jekk inti tixtieq tibgħat l-offerta tiegħek, tixtieq tibgħat id-donation tiegħek u tġib l-ewwel frott lill-mulej, inti dan tista' tagħmlu billi jew tibgħat check biex tgħinna il-kontijiet għadhom għaddejjin, il-missjoni għaddejja, il-televizjoni għaddejja, il-kontijiet jibqgħu għaddejjin eża saħwa. Aħna nafdaw fil-mulej, xogħli huwa li biss ngħidilkom. U mbagħad nafda lill-mulej biex ikellem lilek u inti li tisma' leħnu taf x'għandek tagħmel. Taf ħafna minnkom xejn l-iskrittura u nkunu fidili fl-erja wkoll tal-finanzi. Għadda kollha li intom ħatatu l-finanzi tagħkom, ħatatu mill-finanzi tagħkom, offerta, deċma, donazzjoni. Tistgħu titlu fuq il-website tagħna wkoll riveroflovemalta.org, tafsu fuq il-buttuna fejn tgħidlek donate u hemmhekk għandek il-mezzi kollha kif tista' tagħmel donation. Tista' tibgħat check, tista' tagħmel ukoll bank transfer, tista' tibgħat Revolut, jew nkella wkoll tista' inti tikkuntattja il-komunità biex inti tista' tħalli donazzjoni tiegħek biex tgħinna għall-ispejjeż biex il-Vanġelu ma jaqafx u x-xogħol tal-mulej ikompli għaddej. Mulej Qaddis birek il-daw kollha li
ħajatu mulej minn album, mulej l-offerti tagħhom, donazzjoni tagħhom mulej Ġesu biex ix-xogħol tiegħu jkompli jseħħ. Birikom mulej qaddis, birilkom il-finanzi tagħhom mulej qaddis. Komplikattarhom biex ma jonqoshom xejn. Mulej inti tgħidilna fil-kelma tiegħek li Ġesu huwa r-raj tagħna xejn ma jonqosni. Mulej grazzi li inti tuħu ħsiebi u tuħu ħsieb il-poplu tiegħek. Nirringrazzjawk minn qalbna f'isem Ġesu Kristu. Amen. Grazzi tal-li kont magħna lejla, narawkom is-sibt li ġej jekk Alla jrid fis-7:30 filgħaxija u l-ħadd filgħodu fl-10:30. God bless you. Ciao ciao.